Dan huwa tim ġdid, tim tal-Under 17s, kellna oppożizzjoni vera jibsa l-bieraħ meta labna kontra tim ta' South Africa kemm fl-ewwel logħba kemm fit-tieni logħba. Il-bieraħ biex tkun 3-0 down, 6-3 down u 8-5 minn taħt fil-bidu tat-tielet session. Fatturi kontrik, players bil-fouls u hekk. U żammejna l-kalma u rnexxina nerpu anki peress li tlifna wkoll żewġ penalties ukoll. Naħseb li huwa fattur importanti, fattur li l-żgħażagħ għandhom ta' min jagħtihom rifira. Għajna kalmi importanti għax dak il-ħin, dak it-tension, tifhem, referees ma jgħinux u affarijiet. Naħseb da jkompli isaħħaħ li għandna futur tajjeb fil-waterpolo Malti, għandna talent. Dan kien frott il-trading tagħna fis-seta ta' filgħodu, ġiem fil-għaxija, mbagħad ndumu bil-lejl sal-10, tactics imorru mal-klabb. Dan huwa l-bidu għax ovvjament issa għandna tournaments importanti wkoll għal dal-age group u age groups oħrajn. Imma nirringrazzja l-players li ħadmu kemm fil-għodu, kemm fil-għaxija u naħseb is-suċċess huwa ta' kulħadd kemm il-1 kemm sal-14, il-coaches li kienu Malta wkoll, Adrian Kakija u Anthony Farrugia li ma ġewx miegħi, l-ASA speċjalment li hemm dejjem f'dan it-tim u dejjem imxejna l qudiem u ovvjament naf li b'dan it-tim u bit-timijiet oħra taż-żgħar li għandna nistgħu nġibu suċċess iktar fil-futur. Jekk ikollna iktar għajnuna minn ċertu banadi li jistgħu jgħinuna wkoll, tifhem? Grazzi. Ovvjament ridna mpattu ilhom tal-li rebħulna l-ewwel darba, għalhekk kellna jisu kanna nippreparaw aħjar u konna nafu żbalja minna, għalhekk preparajna aħjar għal dik il-logħba u tkellimna aktar dwar żbalji tagħna. Dik l-ewwel logħba dik it-telfa ħassejniha u jisa tatna l-enerġija biex inkomplu u nistinkaw u għal volja konna tlieta minn taħt minn għalija fit-tieni sessjoni bil-għaqda tat-tim u l-preparazzjoni li sar minn qabel konna fiduċjużi stajna nerpu u għamilna dak.